Bil-prezzijiet rekord ta' żejt il-Gvern m'għandux aktar skużi sabiex iraħħas il-kontijiet ta' dawl u l-ilma għall-familji u n-negozji. Qar il-Partit Nazzjonalista permezz ta' sqarrija maħruġa mill-kelliem tal-Oppożizzjoni Ryan Kallus wara id-daqqa bla preċedent fil-prezz internazzjonali taż-żejt fl-Amerika, prezz illi b'sorpriża għal kulħadd niżel taħt iż-żero. Anke l-prezz ta' kull barmil żejt Brent crude fir-Renju Unit naqas għal inqas minn $20, l-aktar livell baxx f'dawn l-aħħar 21 sena. Esperti kif ukoll ġurnali awtorevoli bħal The Economist u Bloomberg saħħu illi l-kriżi tal-coronavirus qed wassal għal ġufija qawwija fit-talba x-xiri taż-żejt. Għaldaqstant il-prezz taż-żejt naqas drastikament kawżata provvista żejda u kollass tat-talba minħabba li ħafna mill-ekonomiji jinsabu litteralment friżati. Tul il-jum l-istoks Amerikani bdew iħossu r-reperkussjoni ta' tnaqqis storiku fil-prezz taż-żejt bl-investituri inkwetati ferm dwar x'ser jiġri fil-jiem illi ġejjin. Dan ifisser illi preżentament l-ebda pajjiż ma jħoss fiduċja li jixtri ż-żejt għaliex m'għandhom imkien fejn iqeduh. U għaldaqstant prezzu ħadaqqa taħt iż-żero biex imbagħad tul il-jum reġa' tela' xi ftit qrib id-dollaru kull barmil.